Tikber il-kriżi għall-Knisja Kattolika fiċ-Ċilija kif tħabbar illi 34 isqof Ċilen li kienu fil-Vatikan għal laqat mal-Papa matul din il-ġimgħa minħabba l-iskandlu tal-abbużi offrew ir-riżenji tagħhom. Fl-istqarrija li ħarġu l-isqfijiet Ċileni qalu li poġġew il-pożizzjonijiet tagħhom f'idejn il-Papa u se jħallu f'idejh biex jiddeċiedi għal kull wieħed minnhom. Fl-istqarrija huma offrew apoloġija lill poplu Ċilen, lill-vittmi tal-abbuż u lill-Papa għal dan l-iskandlu. Għadu mhux magħruf jekk il-Papa hux se jaċċetta jew le dawn ir-riżenji. Kien l-Arċisqof Charles J. Scicluna li aktar kmieni din is-sena ppreżenta rapport lil Papa Franġisku dwar din is-sitwazzjoni fiċ-Ċili wara laqat li kellu Monsignur Scicluna nnifsu ma' wħud mill-vittmi tal-abbuż. Dan l-istess rapport kien wassal biex il-Papa Franġisku ammetta li għamel żbalji serji fil-konfront tal-poplu Ċilen fir-rigward tal-iskandlu ta' abbuż sesswali u stieden lil vittmi ta' dan l-iskandlu biex imorru Ruma ħalli jitlobhom maħfra. Dan kien ammettih fl-ittra mibgħuta lil poplu Ċilen wara rapport li rċieva mingħand l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna u mir-Reverendu Jordi Bartomeu Farnos, uffiċjal tal-Kongregazzjoni tad-Dottrina tal-Fidi. Fl-ittra il-Papa Franġisku qal li kien nuqqas ta' veritajiet u nuqqas ta' informazzjoni bilanċjata li waslitu biex iġġudika ħażin fil-każ tal-isqof Juan Barros li ipproteġa lis-saċerdot Fernando Karadima li kien abbuża. Il-Papa Franġisku kien iddefenda lill-isqof Barros fi żjara tiegħu fiċ-Ċili minkejja diversi akkużi mill-vittmi li akkużaw li kien jaf u njora l-abbuż.